Kien il-Kummissarju John Rizzo il bata għalija f'Ottubru tal-2012 fejn iddiskutejna flimkien mal-Avukat Ġenerali Peter Grech ir-rapport tal-Olaf u skoprejna li minn investigazzjonijiet li saru kien hemm korruzzjoni u trading in influence fil-konfront ta' Silvio Zammit u John Dalli. Madankollu stajna biss nipproċedu kontra Zammit għax fil-konfront ta' John Dalli kien tfadal aktar investigazzjonijiet xi jsiru. Dan ħareġ mix-xhieda tal-ex assistent kummissarju Michael Kassar meta kompla jinstema' l-każ fil-konfront ta' John Dalli li qed jaffaċċja akkużi fuq 60 miljun euro f'allegazzjonijiet brabta mal-każ ta' tixħim mill-iskandlu ta' snus. L-ex-Kummissarju Ewropew kien tressa l-qorti b'ċitazzjoni. Fil-qorti intqal kif fis-26 ta' Settembru tal-2013 l-ex-Kummissarju tal-Pulizija John Rizzo li kien tneħħa mill-kariga mill-Gvern tal-Labor fl-istess sena kien qal li ried iressa quddiem il-qorti lil John Dalli. Huwa kien qal dan waqt xhieda li kienet jagħti fil-każ kontra n-negozjant Silvio Zammit li sfortunatament miet ftit tal-jimilu fl-età ta' 57 sena. Fix-xhieda tiegħu Michael Kassar qal li ra rapport fuq suspett ta' tixħim u li ġew arrestati u mitkellma diversi persuni relatati mal-każ. Dawn ġew rikordjati fuq tapes. Xed ukoll l-ex deputat kummissarju tal-Pulizija Joseph Kakija li qal li l-Kummissarju Rizzo talbu jgħinu fl-investigazzjonijiet dwar każ ta' tixħim kontra d-Direttiva Ewropea tat-Tabak. Konferma li anke tkellem ma' John Dalli li rrifjuta li jkollu avukat waqt l-interrogazzjoni. Dalli kien ġie investigat wara li r-rapport tal-Uffiċċju Ewropew ta' kontra l-frodi l-Olaf kien indika li l-ex-Kummissarju Ewropew kien jaf bl-allegat każ ta' tixħim biex tkun tista' tgħaddi direttiva dwar it-tabak snus. Il-kawża ġiet differita għat-30 ta' Marzu il ġej.